Inselmilkom, illum it-tnejn 22 ta' frar infakru il-kattedra ta' San Pietru Apostlu. Nilqakom għal quddisa Rożarju mmexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Illum hekk kif infakru l-ġurnata li San Pietru wasal Ruma u għamel l-ewwel ċerimonja reliġjuża bħala l-ewwel mexxej tal-Knisja tal-Mulej, għamel mulej li nissaħħu fil-fedeltà tagħna lejn il-Papa. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Niċċelebraw illum il-festa tal-Katedra ta' San Pietru. Hi okkażjoni biex niftakru fl-ewwel Isqof ta' Ruma li Ġesu għażel biex ikun mexxej tal-Knisja Universali, Pietru, u fis-suċċessur tiegħu illum Papa Franġisku. U se nitolbu mod speċjali għalih u biex aħna nissaħħu fil-fedeltà tagħna lejn il-Papa. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixraq din il-quddiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla flori ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bil-Missier. Inti tneħħi drubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi drubiet tad-dinja ilqat tal-btana, inti li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek iloli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, għammel li jebda taqlib ma jċaqlaq lilna li inti bnejt fuq is-sisien qawwija tax-xhieda tal-Apostlu San Pietru. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jissaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, nitlob lil presbiteri li hemm fostkom bħala presbiteru jien ukoll u xut ta' tbatijiet ta' Kristu. U bħala wieħed li għandu semm mis-sebħ li jagħti rid jidher. Iraw il-merħla ta' Alla li hi f'idejkom. Ħudu ħsiebha mhux bil-fors imma bil-qalb. Kif irid Alla, mhux għal qliħ baxx, iżda mħeġġa mill-imħabba. Mhux bħal kieku taħkmu bil-qawwa fuq dawk li ġew mogħtijin f'idejkom, imma billi tkunu ta' eżempju għall-merħla. Imbagħad meta jidher ir-raj il-kbir, tiksbu l-kuruna tas-sebħ, magħmula minn ward li qatt ma jitbiel. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollhom ħdura jqedni, dejn l-ilma fejn nistrieħ jaħodni
u jrejjaqni. Il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba f'ismu. Imqar jekk nimxi f'witmu dlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Intħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwar li. Il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Iva, it-tieba u l-ħniena jimxu miegħi il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej matul iż-żminijiet. Il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuhiex. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu qalilhom in-nies min jgħidu li hu bin il-bniedem. Huma weġbuh xi wħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien staqsihom. U qabel xmum Pietru qallu inti l-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu jiġbu qallu ħini jien ċmum bin Ġona, għax mhux bliedem tad-dem u l-laħam u rigdan, imma missieri li hu fis-smawiet. U jiena ngħidlek inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi, u s-setat tal-infern ma jelbuhiex. Jien nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smawiet, u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smawiet, u kull ma tħoll fuq l-art ikun maħlul fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Min fost l-apostli kollha li Ġesu bagħthom biex ixandru l-bxara tajba għażel lil Pietru biex ikun dak li jmexxi l-Knisja taħt il-mexxej il-kbir li hu Kristu nnifsu. Il-Papa San Liljon il-Kbir u jirrifletti fuq dan ir-rakkont li għadna kemm smajna fl-Evanġelju jgħid kemm hu kbir u tal-għaġeb is-sem li Kristu oġbu jagħti lil dan ir-raġel mis-seta tiegħu. Is-sem mis-seta tiegħu. Hawnhekk rajna il-Ġesu jistaqsi lill-Apostli in-nies min jgħidu li hu. U meta ikellmuh l-Apostli jgħidu min nies jaħsbu li inti dak jew li inti ieħor, notaw kif m'hemmx waħda tajba li jaħsbu n-nies. Għaliex aħna nafu li mhux bil-fors dak li jaħsbu l-parti l-kbira tan-nies ikun korrett. U mbagħad Ġesu jistaqsi lilhom, immintom, min tgħidu li jien? U jwieġbu Pietru u jgħidlu inti il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu jurih kif din hi tweġiba eżatta imnebħa minn Alla. Mhux għala biss minn moħħu hekk, imma tweġiba mnebħa minn Alla. Mbagħad Ġesu jgħidlu inti Pietru. Minn xmun jibdlu f'Pietru. Inti il-blata.
l-istqarrija tal-fidi ta' Pietru tagħmlu il-blata mbagħad li fuqha Ġesu jibni l-Knisja tiegħu. Fl-Iskrittura nsibu li Ġesu huwa l-ġebla tax-xewka illi torbot il-bini kollu flimkien. Ġieli nsibu wkoll għal Ġesu li hu l-pedament. U fis-Salmi nsibu il-mulej u l-blata tiegħi. Ma hawnhekk rid jurih Ġesu li qed jagħtih sem minn din it-tmexxija minnu li hu l-blata biex ikun il-blata bil-qawwa ta' Ġesu, mhux bil-qawwa ta' Pietru stess. Il-fatt tolqotna kif jekk naraw il-Pietru fl-Evanġelju naraw li hu kollox minn barra blata fis-sens li nifhmu s-soltu blata xi ħaġa li hija soda. Mentri Pietru kien bniedem ġeneruż, onest, entużjast, jieħu l-inizjattiva, bniedem li jħobb, imma fil-mument tal-prova ċaħat li jaf lil Ġesu. U din nibqgħu nfakruha kull darba aħna, nfakru ilu kull darba meta nirrakkuntaw il-ġrajja tal-passjoni. Imma Ġesu lilu għażel biex hu midneb it-trasformat mill-ħniena ta' Alla ikun il-blata li fuqha jibni l-Knisja tiegħu, mhux bil-qawwa ta' Pietru bil-ħila tiegħu, imma bil-qawwa li jagħtih Alla. Għaliex aħna nafu li Ġesu il-Knisja ma bnijiex fuq l-anġli jew il-membri tagħha huma anġli, imma huma midimba trasformati mill-ħniena ta' Alla. Lum f'din il-festa tal-katedra ta' San Pietru niftakru ħafna fis-suċċessur ta' Pietru li huwa Papa Franġisku. U llum inġeddu l-lealtà tagħna lejn il-Papa. Aħna fih naraw il-blata, fih naraw dak li bit-tagħlim tiegħu immexxina fit-triq tas-sewwa. Nafu kemm jagħmel ġid Papa Franġisku, nafu wkoll kemm jiltaqa' ma' ostakli fil-ħidma tiegħu. U għalhekk irridu llum aħna inġeddu din ir-rabta tagħna mal-Papa li hu s-suċċessur ta' Pietru illi fih naraw dak illi imexxi il-Knisja ta' Kristu. Ġesu qal kelma ta' konsolazzjoni hawnhekk fl-Evanġelju llum meta jgħid is-setat tal-infern ma jelbuwix għall-Knisja qed jgħid. U meta jgħid hekk mhux qed jgħid biss għal min jostakola jew jopponi l-ħidma ta' ġid li tagħmel il-Knisja. Qed jgħid ukoll kultant tal-ġewwa għax is-setat tal-infern jistgħu jkunu kultant ġewwa min bil-kelma jew bl-azzjoni għamel ħsara lill-Knisja jew anki jostakola l-ħidma tal-Knisja u tal-Papa stess. Aħna llum tlabna il-mulej biex ikun ir-raj li jmexxina imqari jekk nimxu f'wiet mudlam ma nibżawx għax inti magħna. U permezz tal-Papa għandna wkoll dan is-sinjal li hu magħna u li jmexxina fit-triq tas-sewwa. Tolbu għalhekk illum u speċjali għall-Papa Franġisku biex il-mulej ikompli jgħinu fil-missjoni illi fdalu ħalli hu jkun il-blata permezz tat-tagħlim tiegħu u tax-xhieda sabiħa li jagħti
il-blata li fuqha jkompli jibni l-Knisja tiegħu u aħna inġeddu llum ukoll din il-fedeltà tagħna lejn Papa Franġisku. Resus tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xanda l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal Papa Franġisku biex inti tagħtih l-għajnuna kollha li jeħtieġ fil-qadi tal-missjoni li fdajtlu fidejh. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex aħna niftakru aħna l-membri tal-Knisja tiegħek li aħna midinbin it-trasformati mill-ħniena tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-għajnuna tiegħek lil morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta u għejnhom fid-dbatijiet tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li qegħdin jaqdu lil morda jagħtuhom is-servizz ħidmiet differenti biex inti tgħinhom fil-qadi ta' responsabiltajiet tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għalina l-koll biex dejjem nożżu il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tagħti l-mistrieħ ta' dejjem il dawk illi għaddew għal-ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem speċjalment u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Bit-tiba tiegħek mulej il-qattan tal-Knisja tiegħek u s-sagrifiċċju li sejra toffrilek biex tasal għal wirt ta' dejjem fis-sema taħt it-tmexxija tar-raj tagħha San Pietru li minnu talmet tkun sħiħa fil-fidi. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nissu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Int ir-raj ta' dejjem ma tħallix waħedha l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu irreġuha dawk stess li int qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Int għażilt il-Pietru, il-prinċep tal-Apostli, li meta ara fost qar id-divinità ta' Kristu ibnek, int għamiltu il-blata qawwija li fuqha tinbena Knisja. Ibnek Ġesu Sidna fdalu fidejh l-infetaħ tas-saltna
sabiex dak li wettaq fl-art u missier tikkonfermah fis-sema. Għalhekk mal-kori kollha tal-anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu ntennu bla qiegħda Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-għoli tas-semawit, bierek min ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-għoli tas-semawit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana into salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrotulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk u miċċapuntana li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddejt tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatti lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza, Omma Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Pietru, ma' l-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna d-dobietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Aħna u niċċelebraw il-festa tal-Apostlu San Pietru, into Alla qawwejtna bil-ġisem u d-dem ta' Kristu li rċevejna. Nitolbuk li dan is-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna iwettaqna fil-għaqda u s-sliem bi Kristu Sidna. Amen. Inmulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla.
Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Offru dan ir-Rożarju speċjalment tal-Papa Franġisku aħna u niċċelebraw illum il-festa tal-Katedra ta' San Pietru. Alla tagħna isma' talb tagħna għajna u qafmana glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubitna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerali kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dinubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina la daħniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubitna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerali kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dinubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina la daħniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tarbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubiet naħarisna minna tal-infern u ġener il-wih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la daħani fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubiet naħarisna minna tal-infern u ġenna l-erwih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju.
Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib izdeħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan amen. Gloria lil-Missir u lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ. Meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuħ fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum maħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib izdeħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Addisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija muli mijak berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santis Morina li inti omna li kismat tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna u Ġesu għaffrinna d-dubiet naħarisna minna tal-infern u ġenna l-erbeħ kolla u dawk li liktar jeħtiġu ħnina tijak. Slima lik sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u ta' matana slima lik. Li li kinajtu għalix aħna it-turufnati u li teva, li li knitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk lajnin tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif fis-sema ekda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina l-lum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għattijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawn ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fil-paċi. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu.
Għati lilna għaddejja tiegħek mulejjanna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost seqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giusepp, slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċa tagħha. Miek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. San Pietru, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.
It-talba tar-Rożarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Anke fis-sitwazzjoni preżenti l-Knisja tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjiedi fis-soċjetà Maltija u tgħin lil ħafna persuni u familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tgħin lill-Knisja tkompli l-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni billi tidħol online fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21-241-281. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Infakrukom biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Il-ġimgħa tajba.